Żewġ Maltin ġew arrestati l-ġimgħa filgħodu wara li kienu involuti f'konfront mal-pulizija fil-limitif ta' ġorni San Ġiljan u ġew sparati qatt ta' tiri min-naħa tagħhom. L-uffiċjali tal-korp jindarbu inkluż wieħed li kellu jiġi operat minnu fih u jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-każ seħħa l-ħabta tal-10:09 ta' filgħodu wara li l-pulizija ġiet infurmata li persuna li riżultat wieħed mill-arrestati tat in-nar taħt grupp ta' ħaddiema tal-kostruzzjoni li dak il-ħin kienu qegħdin imdendlin mal-appoġġ ta' proprjetà fi triq Joseph Carbone. Il-ħaddiema bdew jgħidu biex jintrefgħu il fuq bil-krejn wara li r-raġel fi proprjetà bis-Swid kienet jagħti n-nar lil ħaxix ħażin eżatt taħthom. Kif il-pulizija waslet fuq il-post it-tensjoni kienet diġà eskalat. Minn hawn bdiet operazzjoni delikata ħafna li ftit wara wkoll waslet biex fuq il-post jaslu uffiċjali ta' Special Intervention Unit SIU armati sa' snierhom wara li l-aggressuri ma ridux jobdu l-ordnijiet tal-uffiċjali u sparaw tiri lejhom. Ftit qabel l-uffiċjali tal-pulizija arrestaw lill-ewwel aggressur. L-aggressur ieħor li aktar tard ġie identifikat bħala John Agius u allegatament kien involut fl-argument mal-ħaddiema tal-kostruzzjoni u anke qabbad in-nirien inħeba f'kamra barma tan-nar u beda jispara lejn il-pulizija. Fl-operazzjoni tliet uffiċjali ntlaqtu mit-tiri sparati lejhom, inkluż wieħed f'wiċċu waqt li kien hemm oħrajn maqbudin fuq ġewwa tal-proprjetà. L-ewwel uffiċjal midrub ġie identifikat bħala Omar Sharif li ntlaqat b'mod ħafif waqt li aktar tard l-uffiċjal tar-Rapid Intervention Unit Johan Vella intlaqat b'mod dirett fil-parti ta' fuq ta' ġismu, inkluż f'wiċċu u wonqu. Filmati fuq il-medja soċjali wrew lil dan l-uffiċjal jiġi mejjun mit-tobba tal-emerġenza immexxija mit-tabib Jonathan Joslin. Vella ddaħħal minnu fih l-isptar Mater Dei biex jiġi operat u qed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva fil-periklu tal-mewt. F'aġġornamenti mill-kellim tal-Pulizija Brendan Pisani fuq il-post stess għal-ħabta tas-CNS inkwarta wara nofsinhar, intqal li t-tieni aggressur fil-kamra għadu armatu għaddejja ħidma biex jiġi arrestat. Din l-operazzjoni damet madwar satejn sakemm il-pulizija daħlu bil-forza, inkluż blużu ta' stun grenade u arrestawh. Wara din l-operazzjoni ħarġu kull il-pulizija li kienu għadhom maqbudin ġewwa u Sharif ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura. One News informat li tielet pulizija li ndarab u ma ġiex identifikat intlaqat biżbrix miċ-ċomp f'saqah iżda ma ġarrabx ġrieħi grazzi għall ilbies protettiv u nata biskura fuq il-post stess. Iż-żewġ aggressuri qed jinżammu fid-depo tal-Furjana qabel jitressqu l-qorti. F'San Ġiljan saret ukoll tfittxija fil-proprjetà involuta biex il-pulizija tistabbilixxi li ma kien hemm l-ebda periklu ieħor waqt li nħatru wkoll diversi esperti biex jgħinu lill-maġistrat ġew mifsud fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Sa dan it-tant f'kitba fuq il-medja soċjali l-Prim Ministru Roberta Bella sostna li l-sibijiet tiegħu huma mal-uffiċjali tal-pulizija li ndarbu kif ukoll mal-familji tagħhom waqt li issa trid issir ġustizzja. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield waqt li ringrazzja lil korp tal-pulizija għall-ħidma straordinarja tagħhom u tom l-appoġġ sħiħ tiegħu żar li żewġ uffiċjali midrubin fl-isparatura u l-qraba tagħhom fl-isptar Mater Dei. Wara appell urġenti għaddem b'mod partikolari għal dak ta' tip O negative diversi persuni inkluż għad kbir ta' uffiċjali mill-korp tal-pulizija stess irrikorrew fiċ-ċentru ta' trasfusjoni tad-dem fi Gwarta Manġa biex jikkontribwixxu.